Aktar minn xahar wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li se titwaqqaf l-Awtorità tal-Bini u Kostruzzjoni sabiex tirregola dan is-settur, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għadha ma resqitx il quddiem persuna biex f'isima tkun membru fuq il-bord ta' din l-awtorità. It-tnejn filgħaxija fuq il-programm Realtà ma' Brian Hansford, il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia għal darb'oħra kif għamel fi drabi oħra stieden u talab lill-Oppożizzjoni sabiex tinnomina isem. Qegħdin ngħidu li din l-awtorità ħajkollha kompetenzi ċari u hawnhekk nitlob ukoll l-Oppożizzjoni biex dak li għamilt 3 ġimgħat ilu illi tlabt l-Oppożizzjoni tinnomina persuna biex jien bħala Ministru inkun nista' naħtru f'dal bord, ġifieri biex tara trasparenza tagħna. Aħna qed ngħidu lill-Oppożizzjoni. Tuna isem iva talbu l-Prim Ministru u tlabtu jien ukoll. Tuna isem wieħed ta' persuna tal-fiduċja tagħkom biex jien bħala Ministru inkun nista' naħtara f'dal bord. Fl-20 ta' Jannar li għadda fil-Parlament il-Prim Ministru kien qal li ta' direzzjoni sabiex l-Oppożizzjoni tinnomina wieħed mill-membri li se jpoġġu fuq il-bord ta' din l-awtorità ġdida biex din ukoll tkun parti minn dan il-proċess trasparenti. Fuq il-paġna uffiċjali ta' Facebook il-Ministru Farrugia saħaq li jħoss li l-Oppożizzjoni mhix tikkopera biżżejjed biex mill-iktar fiss jingħalaq il-proċess li permezz tiegħu se nġibu bidla fis-settur tal-kostruzzjoni. Hawnhekk huwa appella wkoll lill-Oppożizzjoni ta' Bernard Gregg biex tara li tkun disponibbli biex jitlaqqa l-Kumitat Permanenti għal konsiderazzjoni ta' bozzi ta' liġi u jintemm il-proċess li għandu jsir biex titwaqqaf l-awtorità l-ġdida li tirregola s-settur tal-kostruzzjoni. Il-Ministru tenna li dan huwa suġġett fejn irridu naħdmu flimkien u fejn irridu nuru rieda li niddeċiedu.